Il-Gvern se joħroġ sejħa oħra l-offerti sabiex jinbnew mill-ġdid 170 triq residenzjali oħra f'bosta lokalitajiet madwar Malta. Dan ħabbru l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha segwa l-aħħar xogħlijiet f'waħda mill-ewwel toroq li nbnew għall-ewwel darba f'Ħażabbar. Huwa qal li ftit tal-ġimgħat ilu tħabbar li beda x-xogħol fuq l-ewwel 31 triq residenzjali mill-ewwel set ta' 120 wara li sejħa simili għall-offerti kienet inħarġet is-sena l-oħra. 120 triq illi ġiġaw ma' kontrattati u l-lum ħriġna sejħa l-170 oħra. 290 triq illi matul din is-sena ser jibda u jitlesta x-xogħol fuqhom. Qed naraw illi x-xogħol isir mal-pajjiż kollu, Malta kollha għandek lokalitajiet varji u ħafna minnhom huma toroq illi qed isiru għall-ewwel darba. Jiġifieri toroq illi quddiem ir-residenzi quddiem il-ħwienet in-nies ma kellhomx triq iffurmata. Il-Ministru Borg spjega kif riżultat ta' din is-sejħa l-ġdida għal 170 triq residenzjali maqsumin f'sitt settijiet, ir-residenti li jgħixu f'dawn it-toroq se jkunu qed igawdu minn 52 kilometru ta' toroq u minn 85 kilometru ta' bankini b'valur ta' 70 miljun euro. Spjega kif dan ix-xogħol jinkludi investiment fit-tibdil u l-estensjoni tas-servizzi fejn hemm bżonn, xogħol fuq bankini u sistemi ta' ġbir tal-ilma, pedamenti, tarmak u anke sinjali, sistemi tas-sigurtà u faċilitajiet oħra li jiżdiedu wara li triq tkun saret. Hawnhekk il-Ministru fakkar li l-kuntratturi li qegħdin idumu mingħajr raġuni valida qed jiġu mmultati u xogħlijiet li ma jilħqux il-kwalità mixtieqa qegħdin jerġgħu jsiru għall-ispiża tal-kuntrattur. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li bis-saħħa ta' infrastruttura Malta qed jinbnew toroq li qabel il-kunsilli kien ikollhom idumu snin biex jirranġawhom. Fakkar ukoll kif apparti miż-żieda ta' fondi għall kunsilli lokali, din is-sena il-Gvern alloka wkoll 100 miljun euro oħra li se jsaħħu l-infrastruttura lokali. Il-Gvern din is-sena minkejja il-100 miljun li qed jippompja fil-lokalitajiet tagħna mhux qiegħed inaqqas u ma naqqas lill-kunsilli lokali, anzi ta' żieda lill-kunsilli lokali biex verament bil-kunsilli lokali nkunu nistgħu nagħmlu il-Gvern lokali fil-lokalitajiet tagħna. Ir-rimarka li minn kemm ilu li beda dan ix-xogħol infrastrutturali, ir-residenti diġà qed jaraw bidla effettiva ħafna u r-rispons min-naħa tagħhom huwa wieħed pożittiv għall-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.